Amil tek apposta ux. Steve, tifel ta' 9 snin, kien bil-qiegħda fuq il-bank tiegħu tal-iskola. Kien ilu jissaporti. F'daqqa waħda jara għadira madwar saqajħ u l-qalzijiet ħassu mxarrab. Ħass qalbu seti qaflu qalbu. Ma setax kif kien ġralu hekk. Qatt ma kien ġralu hekk qabel u hu jaf li jekk isiru jafu sħabu s-subien qatt ma jieqfu jajruh biha. U meta l-bniet isiru jafu żgur ma jerġgħux ikellmuh kemm idhom ħaj. Steve niżżel rasu u beda jitlob kemm kellu saħħa. Mulej, din emerġenza għandi bżonn l-għajnuna tiegħek issa. Hekk kif iħares lejn l-għalliema jarar jisqa' fuqu b'wiċċ ta' waħda li skopriet x'kien ġralu. Imma ħabibtu Suzi kienet qed tara u tinnota kollox. Hekk kif l-għalliema kienet riesqa Steve, Suzi malajr qabdet il-globu tal-ħut tal-ilmaħelu li kellhom fuq mejda fil-klassi biex iġġorru għal fuq l-armarju fejn kien postu. Suzi tfixklet u waqqet l-ilma propju f'ħoġor seħiba qabel ma leħqet l-għalliema. Steve fehem sewwa x'għamlet Suzi biex issalvah. Beda jilgħabha tal-irrabjat imma f'qalbu ried jgħannaq lil Suzi li salvatu. Issa minn flok ma jiddieħku bih, sħabu tal-klassi bdew jitħassruh. L-għalliema niżlitu bil-ġri isfel biex tagħtih qalzijiet tal-isports sakemm jilħaq jinxef fil-qalzijiet li kien tiegħu. It-tfal tal-klassi tiegħu sadattant għadu jixxuttaw l-ilma madwar il-bank tiegħu. Kulħadd ħassar lil Steve, imma lil Suzi bdew iħarsula blikraħ u jeħduha kontrija ta' kemm kienet goffa u waqqet il-globu tal-ilma. Anqas ħallewha tgħin tixxotta magħhom, kienet deret il-kera biex ma jidirx ikraħ Steve. Fl-aħħar, hekk kif kienu qed jistennew il-minibus tal-iskola, Steve dar fuq Suzi u qalilha minn taħt l-ilsien. Inta għamiltek apposta hux. Ħarset lejh u b'ton ta' min qed jafda sigriet qaltlu jien ukoll darba xarrabt il-qalzijiet.